Min qalbi nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment lilkom morda u anzjani. Jiena jisimni Dun Hector Sherry, jiena minn Santa Venera u nagħti s-servizz tiegħi bħala saċerdot fl-Università ta' Malta fejn nagħllem it-teoloġija għal dawn l-aħħar 25 sena u anki fis-seminarju ta' Għawdex. Nagħti wkoll is-servizz tiegħi bħala saċerdot fil-parroċċja tal-Kunċizzjoni Immakolata fil-Ħamrun u fil-Konkatedral ta' San Ġwan bħala membru tal-Kapitlu Metropolitan. Jiena wkoll ninsab bħalissa responsabbli għal ħidma ekumenika, ġifieri ir-relazzjonijiet bejn il-Knisja Kattolika u knejjes oħra nsara li hawn f'pajjiżna. Huwa b'ferħ kbir li niċċelebra dil-qudiesa magħkom waqt li joqrob il-jum fejn jiena u sħabi saċerdoti ħankunu qegħdin nikkommemoraw 30 sena mill-ordinazzjoni tagħna. L-ħadd li ġej jiena u 8 saċerdoti sħabi nagħlqu 30 sena mill-ordinazzjoni tagħna. U għalhekk anke nixtieq insemmi min huma dawn is-saċerdoti li miegħi jagħlqu 30 sena mill-ordinazzjoni, dawn huma Dun Michael Buġejja, Dun Albert Boħaġar, Dun Noel Camilleri, Dun Martin Cardona, Patri Raymond Gatt Dominikan, Patri Martin Mikallef Kapuċċin, Father Charles Said Salesian u Father Joe Vassallo Dominikan. Nitlobkom tiftakru fina wkoll fit-talb tagħkom biex inkunu saċerdoti skont il-qalb tal-Mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li maħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-Om il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' qaddis li jgħix fl-ewwel sekli San Irenew, isqof, martri u duttur tal-Knisja. Dan il-qaddis Irenew li jismu għandu x'aqsam mal-kelma li tfisser paċi, bil-Grik il-paċi Eirene, Irenew, twilet fl-Asja Minuri fit-Turkija, aktar tard ivvjaġġa lejn Franza fejn imbagħad hemmhekk sar saċerdot meta kellu madwar 47 sena u mbagħad sar isqof ta' Lyon u ħadem ħafna biex jiddefendi l-Knisja kontra ċertu tagħlim żbaljat fi żmienu. Ħadem ħafna anki għall-għaqda fil-Knisja. Miet martri fis-sena 200 il-Papa Franġisku madwar sentejn ilu għamlu wkoll duttur tal-Knisja u sejjaħlu Doctor Unitatis, jiġifieri dak li permezz tat-tagħlim tiegħu jgħin jippromuovi l-għaqda fost l-insara. Ejjew anki nieħdu l-eżempju ta' dal-qaddis biex aħna jkollna mħabba kbira għall-verità u mħabba kbira għall-għaqda kull fejn insabu. Ħut ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Inti tajt il-grazzja lill-isqof Sant Irenew biex iwettaq il-verità tat-tagħlim tal-Knisja u jħabbrek sewwa għal paċi tagħha. Għamel li bit-talb tiegħu niġġeddu fil-fidu fl-imħabba biex dejjem infittxu li nkunu maquda qalb waħda bejnietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara dawn il-ġrajja ġiet il-kelma tal-Mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax, Abram, jiena tarka għalik. Ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi Mulej, x'se tagħtini għax se nibqa' bla tfal u l-werriet ta' dari se jkun Eliezer u ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int lili ma tajtnix nisel
u għaddej dari sejritni. U wara waslitlu l-kelma tal-mulej u qallu: ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u għad jirtek. U ħarġu barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smewwiet u wotti l-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk għad ikun nislek. U hu emmen fil-mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U qallu: jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex natik din l-art b'wirt. U qallu Abram: Sidi mulej, kif inkun naf li se nirrita? U wieġbu: ħudli oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min nofs, u kull nofs qiegħdu bis-swit l-ieħor, imma l-asafar ma qasamhomx. U niżlu l-asafar tal-priża għal fuq l-iċsma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. Iju niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kenur idaħħan u l-sinnar iżiġġ qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: lil nislek nagħti din l-art, mix-xmara tal-Eġittu sax-xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u liet Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iftħu għajnejkom mill-profeti folozz, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu il-pub ħattafa, mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk jew tin mill-għolliq. Hekk kull siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma siġra l-ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin, anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħhom tarfuhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Ġesu illum qiegħed iwissina biex niftħu għajnejna beraħ. Kemm importanti li anki aħna meta nkunu mixjin fi triq, imma wisq iktar imbagħad fil-ġrajiet l-iktar ordinarji ta' kuljum aħna nkunu dejjem attenti. Kemm huwa faċli li nkunu ingannati. Nistgħu nkunu ingannati minn persuni li ma jgħidux il-verità, li jaħbu l-verità. Nistgħu nkunu ingannati minn persuni u anki minn sitwazzjonijiet differenti li nsibu ruħna fihom. U llum Ġesu qiegħed jiftaħ għajnejn id-dixxipli u jiftaħ għajnejna biex aħna nkunu dejjem għajnejna miftuħa biex noqogħdu attenti mill-profeti foloz. Dawk li ma jgħidux il-verità u dawn niltaqgħu magħhom darba jew oħra fil-ħajja tagħna jekk mhux spiss ukoll. Jgħidilna jiġu għandkom libsin ta' naċ, imma minn ġewwa ikunu il-pub ħattafa. Imma mbagħad ikompli jiftħilna għajnejna meta jgħidilna mill-frott tagħhom tarfuhom. Min jgħid il-gideb jiżra il-gideb. Min jiżra l-inġustizzja jiżra l-inġustizzja. Isib l-inġustizzja. Min jiżra dak li mhux sewwa jaħsad dak li mhux sewwa. Imma min jagħmel it-tajjeb, min jiżra it-tajjeb jaħsad it-tajjeb. Min jiżra dak li huwa ġust jaħsad dak li huwa ġust. Min jiżra l-onestà jaħsad l-onestà. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk b'ħafna eżempji. Mill-frott tagħhom tarfuhom. U quddiem da kollu l-mulej qed jagħmlilna kuraġġ. Qed jagħmel kuraġġ lil kull wieħed u waħda minna ninsabu fejn ninsabu, anke jekk għaddej minn żminijiet diffiċli ta' mart jew solitudni. Il-mulej jiftħilna qalbna biex aħna nkunu dejjem lesti nilqgħu l-aħbar it-tajba tiegħu li hija dejjem aħbar ta' ġid għalina. Illum fis-Salm responsorjali smajna 3 kelmiet vera sbieħ. 3 kelmiet erba'. Fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Dan huwa l-muftieħ, iċ-ċavetta biex aħna ngħixu qrib ta' Ġesu. Aħna hekk nixtiequ nkunu qrib ta' Ġesu. Biex ngħixu ta' dixxipli ta' Ġesu hemm bżonn li aħna nfittxu wiċċu. Infittxu lilu fejn? Fil-kelma tiegħu, fis-sagramenti tiegħu, speċjalment fil-quddiesa u s-sagrament tal-qrar. Infittxu l-wiċċu wkoll fil-persuni li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Infittxu l-wiċċu fil-persuni vulnerabbli, dawk l-aktar dgħajfa. Hemmhekk aħna ħankunu qegħdin għal darb'oħra niskopru l-wiċċ ħanin tal-mulej. U iktar ma nkunu f'relazzjoni qawwija miegħu, allura aħna wkoll ikollna d-dawl li jagħtina hu biex nirbħu kull ingann li nistgħu niltaqgħu miegħu. Aħna nagħtu ġieħ illum lil San Irinew li tul ħajtu kollha għamel dejjem dak li jfisser ismu billi dejjem żamm fi ħsiebu l-paċi, nitolbu lil Alla iseddaq ħajjitna fis-sliem u jeħlisna mit-telfin ta' dejjem. Wassal il-knejjes kollha nsara għall-għaqda u s-sliem bejniethom biex ikunu l-koll ħaġa waħda flimkien fil-Knisja waħda ta' Kristu. Nitolbuk biex iddawwal il-fema tal-mexxejja tal-pajjiżi kollha biex iħabirku bla qiegħda għas-sliem u l-paċi fid-dinja billi jkunu aktar sinċiri ma' xulxin ħalli jkun hemm aktar fiduċja bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet minn fostna kull ma qiegħed jifridna u għamel inkunu l-koll qalb waħda bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu skont l-intenzjoni ta' dil-quddiesa. Nitolbu għal-qdusija tas-saċerdoti. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talb ieħor li hemm fil-qalb tagħna bħalissa. U għamel li bl-interċessjoni qawwija ta' San Irinew aħna nkunu qrib tiegħek u nfittxu l-wiċċek il-ħin kollu. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mudej b'idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun ta' glorja għalik mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Konna ferħana bid-daħla ta' San Irinew fis-sema. Għamel bis-saħħa ta' din l-offerta nimtlow bl-imħabba għal-verità biex nżommu sħiħ fil-fidi tal-Knisja u jkollna għal-qalbna l-għaqda tal-insara bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Irinew, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluq ix-xemsa sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal
ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Irenew u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li int rid tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lil wliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni miktijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi,
iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, kattar fina il-fidi f'dawn il-misteri qaddisa u għamel li tassew nibnu ħajjitna fuqha biex bija nitqazzu bħalma bija kiseb il-glorja l-isqof San Irenew li baqa' jistqarra sal-mewt bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu għamen bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata bit-Trinità Qaddisa, Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrirna d-nubietna bħalma naħfru minnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrirna d-nubietna bħalma naħfru minnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu wilqat tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-ħaġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mega taqdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla tneħħid nubit tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruftalla tneħħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla tneħħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Om Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, San Irineu, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.